Issa nsieħ il-Onorevoli Prim Ministru Robert Abela biex jekk jogħġbu jipproponi mozzjoni tal-ħatra ta' Sir Oliver Scicluna. Onorevoli Prim Ministru. Grazzi, Sur President. Billi u meħtieġ li jintela l-post li tbattal fis-7 distrett elettorali bir-riżenja tal-Onorevoli Gavin Gulija u billi dan il-post għandu jimtela skont id-dispożizzjonijiet tar-regolament 22 tar-regolamenti tal-1991 dwar l-elezzjonijiet ġenerali fit-taqsima 3 ta' 13 skeda tal-att dwar l-elezzjonijiet ġenerali l-kapitolu 354 tal-liġijiet ta' Malta, il-Kamra tirriżolvi li s-Sur Oliver Scicluna jiġi magħżul biex jimla l-imsemmi post battal fis-7 distrett elettorali tal-Kamra tad-Deputati. Jien Oliver Scicluna solennament naħlef li nkun tassew fidili u leali lejn il-poplu u r-Repubblika ta' Malta u l-Kostituzzjoni tagħha. Hekk Alla jgħinni. Issa bħalmi konsetudni kumeta jieħu verament membru ġdid fil-Kamra, intih il-kelma għal ftit tal-ħin biex jgħid introduzzjoni tiegħu. Onorevoli Oliver Scicluna. Grazzi President. Nixtieq ovvjament nirringrazzja lill-Prim Ministru tal-fiduċja tiegħu fija u lil kull persuna oħra li awguratli f'dawn l-aħħar jiem. Jiena kif kulħadd jaf fl-aħħar snin dejt fil-pożizzjoni ta' kummissarju għad-drittijiet tal-persuni b'diżabilità. Inħoss li għamilt dejt dmiri dejjem b'lealtà lej il-persuni b'diżabilità u l-familjari tagħhom mingħajr ma ħarist lej ebda uċuħ u lej ebda kuluri. U jiena kif ukoll għamilt f'dawn l-aħħar snin se nkun qed nagħmel naqdi dmiri bl-istess mod f'din il-Kamra lej kulħadd, lej il-poplu Malti u għawċi kollu u nixtieq b'onestà kbira li naħdem mad-deputati kollha ta' din il-Kamra, kemm ta' fuq din naħa u kemm ta' fuq dik in-naħa. Jiena nirringrazzja wkoll minn qalbi lill-familja tiegħi tal-appoġġ tagħhom, però mhux inqas lill-kollegi tiegħi tal-Kummissjoni għad-Drittijiet tal-Persuni b'Diżabilità li għal dawn l-aħħar snin f'dawni ħallewni mmexxihom u tawni s-sosten kollu. Nixtieq ukoll nirringrazzja lill-laqdiet tal-persuni b'diżabilità li dejjem kienu hemm għalija, dejjem ikkoperaw miegħi biex inkomplu nsaħħu s-settur tad-diżabilità. Nirringrazzjakom kollha. Grazzi. Ringrazzjak.